Suġġett ieħor kontroversjali apparti l-politika ċertament il-futbol mhux biss internazzjonali kif ukoll lokali. Biex inkunu nafu aktar dwar il-kompetenza tat-timijiet lokali, il-kompetenza tat-tim nazzjonali, il-futur tal-futbol Malti magħna fl-istudio Norman Darmanin Damajo, President MFA. Spa treatments are a wonderful antidote to stress and a powerful way to relax. They allow you to switch off the nagging voices inside your head, to unwind from overwork and the rush and worries which have compounded. Spa treatments encourage you to breathe deeply and slowly and ease out the tension found inside you. A perfect gift for you and your loved ones. Voucher and spa packages starting from just €25. Studio 7 presents. You want to emotionally engage your audience. The mindset to understand you. We have the enthusiasm to perform. Our work is all about passion, results, and success. In an ever-changing world where your image and message need to excel, you need a partner with confidence and experience. Stress-free event organization, customized sales and installations, cutting-edge production services. Creative communication solutions. We work hard and efficiently. We are trained and exposed to the latest technology. Your achievement is our mission. We are passionate about you as you will be about us. Our synergy will energize, engage, and ultimately captivate your audience. Open your door to success. Norman Darmanin Damajo, daqxie weħilt fil-kunjom, President MFA. Ħammur lura għal-żmien meta inti kont mhux fl-MFA, kont fuq il-tista' tgħid il-periferija tal-MFA. Titkellem mod apert dak iż-żmien pjuttost dirett lejn id-dirigenza dak iż-żmien imexxija minn ġew mifsud. Dawk l-affarijiet kollha li nqalgħu dak iż-żmien, ikkalmaw l-affarijiet kif jgħidu l-Ingliż you have moved on jew għatem problemi, sitwazzjoni ta' bad blood? Fimni. Ekkum affarijiet li kellhom x'jaqsu mal-futbol u dak li jiena dak iż-żmien kont qed nipproponi li jsir fil-futbol Malti għadhom għaddejjin issa fil-programm tiegħu ta' sħabi dwar ir-riforma biex ngħidlek rivoluzzjoni sieħa li qed issir bħala futbol. Ekkum affarijiet li involvu affarijiet beyond the game, kif taf int din il-qorti fuq ċerti fuq kawża ta' livell, dik għadha għaddejja. Jiġifieri ma kienx hemm tista' tgħid situazzjoni fejn wara dak li ġara kulħadd ħabeda jxorxin
u insejna l-passat u mxejna l-qoddim, ġirda ma kienxek. Eħe, femni, football-wise, ekku, ħadna bidej xurxin, jina ħadd il-sidġu biex najt ekku, ġew mifsud wasal fit-tmim tal-presidenza tiegħu. Ekki għal-kas tal-qorti kien hemm maġistrat partikolari li poġġina bil-qiegħda u qal li nisma' għax ma tiġbdux linja, tnejk għandna kawża lil xurxin għax ma tiġbdux linja u move on, kif qed tgħid inti, jien minn ħati għaj deċidejt illi għalija kien aħjar illi għall-kawża tiegħi u I move on. Però l-parti l-oħra deċidiet li għandha tibqa' bil-kawża, allura speċi għadna dejjem dik il-kawża. Ejja nitkellmu dwar il-futbol lokali. Minn barra l-futbol lokali jidher li huwa hemm numru kbir ta' nies li jiffollowjaw il-futbol lokali, hemm numru ikbar ta' nies li kważi tilfu l-interess fil-futbol lokali. Sfortunatament ukoll minħabba ħafna argumenti li jsiru fuq kif wieħed isib il-flus għal futbol, l-interessi li jkun hemm wara ċertu klabb, eċetera, eċetera. Is-sitwazzjoni llum, kif inhi llum tal-futbol Malti, kif tiddeskrivija? Ara ħalli kif nara. Dak li qed tgħid inti il-problema tal-finanzi fil-futbol mhux hawn Malta biss qiegħda. Llum waħda mill-issues ta' importanza kbira fil-futbol hija sustainability, il-futbol irtiġi sustained. Il-futbol huwa l-iżjed sport li jiġġenerejtja income fid-dinja kollha bħala sport. Bla dubju ta' xejn, il-futbol li jiġġenera huwa inkredibbli. Però huwa l-iżjed sport ukoll li jitlef flus. Mela x'imkien hemm xi ħaġa ħażina. Aw Malta wkoll għandna dil problema ta' sustainability u waħda mill-affarijiet li aħna u li l-UEFA qed tibbekkjana kompletament u qiegħda toħroġ b'dan li jgħidulu financial fair play. Di xi ħaġa forsi jekk ma smajtix ħadd tismagħha ħafna fil-futur. Mit 2013 il-klabs iridu iġonġu. Il-klabs ma jistgħux jonfqu iżjed milli jdaħlu. Qegħdin jippruvaw jġibu dak li jgħidulu financial fair play. Ma din mhix lokali biss dinja. Anzi, ħat effettwa ħafna iżjed il-klabs barranin. Għax aħna għalkemm għandna l-problemi tagħna u għandna l-problemi tas-sostenibilità tagħna, il-UEFA qiegħda tara' li ma jistax ikollok sitwazzjoni fejn klabb biex jirbaħ it-tazza at all costs jidħol f'djun li ma jistax iħallas u hemm falliment sħiħ biex ngħid hekk. Tradizzjonalment f'pajjiżna u kif ukoll barra minn Malta ikollok klabb li jkun ibbakkjat minn negozju. Persuna waħda. Persuna waħda li da sugar daddy, insomma daqsxejn mhux neċessarjament hekk, imma sitwazzjoni fejn ikollok persuna letteralment jonfoq eluf ta' liri imma nsemmix iktar għal klabb partikolari. Da' x-xenarju kollu, għal ukoll kwistjonijiet dwar kemm l-affarijiet qed isiru korretti. Ma taħsibx li imma x'inhi s-soluzzjoni għal din ħaġa? Well, is-soluzzjoni, thank God, mhix ħaġa li du norrid toriġina minn għandna, għax kieku toriġina minn għandna l-klabs ma jaċċettawx. Il-klabs ilhom is-snin jiġu finanzjati kważi totalment minn kif għadni nies illi tal-moment jitlu fi klabb, joħorġu l-flus, jirbħu s-suċċess, però mbagħad dej move on. Għaliex għax m'hemmx bażi fuq x'iex tibni. Aħna ddeċidejna nagħmlu żewġ affarijiet. Number one, nippruvaw nejnu l-klabs biex iżidu l-inkam tagħhom. Huwa l-programm tagħna. Fejn qegħdin illum ngħaddu l-inkam il-gate money kollu, kull ma l-futbol jiġġenera lokalment, qegħdin ngħadduh lill-klabs. Però xorta mhux biżejjed. Għaliex? Għax il-pagi bażikament huma all in wis, iġibu players barranin, jħallsu ħafna flus u l-futbol fil-mudell li għandna mhuwiex sostenibbli. Mela, il-UEFA kellha tintervini għaliex għax hi qed tara f'di wkoll fil-klabs il-kbar, klabs kbar li semmi li jidħlu fil-Champions League għandhom problemi ta' flus, għandhom problemi li mhumiex qegħdin iġonġu qegħdin jitilfu l-flus. Ma issa l-UEFA daħlet daw ir-regolamenti fit-2013 bażikament fil-linja waħda hija sempliċi. Tonfoqx, jew titħolx f'commitment li ħatonfoq iżjed milli qed iddaħħal. Jekk tagħmel hekk, il-UEFA ħad teskludik milli tilgħab il-futbol fil-futur. Lilin mill-kwistjoni tal-finanzi. Hemm ukoll allegazzjoni li jsiru fil-konfront ta' korruzzjoni fil-futbol. Ekku. Jinstema' ħafna, nisimgħu ħafna, mod speċjali issa mill-aspett tal-medja, u ħafna drabi m'għandniex il-provi f'idejna. Jew ikun hemm forsi xi prova żgħira li ma tkunx konkreta. Mill-esperjenza tiegħek, kemm hi inferxa id-diskussjoni li il-clubs jew il-players jew nies oħra fil-futbol jinxtraw. Ħanajli kara, il-korruzzjoni, il-kelma korruzzjoni hija xi ħaġa li mhux
fil-futbol biss tismaħħa, tismaħħa fil-politika. Tismaħ. Kull fejnem human beings. Ħafna drabi jista' jkun li wkoll skorrettezza mhux qed tisem il-korruzzjoni, jiġifieri nagħmlu affarijiet li jkunu skorretti. Imma f'pajjiż ieħor huwa konsidrat bħala korruzzjoni. Ekku. Aw Malta pereżempju li ma tiddekkera x'ċertu ammont ta' flus hija aċċettabbli. Hija aċċettabbli x'imma barra Malta hija konsidrata bħala frodi. Kemm inferxa il-kwistjoni. Ngħidlek, jiena trabbejt fil-futbol u għext fil-futbol bħala plejer amministratur u kollox. U tradizzjonalment jiena ngħidu hekk il-korruzzjoni tagħna li kienet teżisti żgur. Kienet fejn klabb irid jirbaħ il-punti fuq klabb ieħor, allura biex jagħmel hekk ħiċits imur u jixtri plejers ta' xi ħadd ieħor biex ma jilabux l-aħjar li jistgħu. Dik donna l-lum, ma ngħidlekx m'għadix teżisti, imma l-lum għandna a bigger threat li daħlet fiha wkoll il-UEFA. Illum hemm il-match fixing, jiġifieri. Illum inti tista' tilgħab fuq l-internet 24/7 b'syndicates li ġejjin mill-Asia u li bniedem illum jista' jilgħab jista' jiftehmu erba' plejers u jilgħabu fuq ir-riżultat tal-logħba tagħhom. Jiġifieri llum it-threat tal-korruzzjoni. Mar beyond dak li nafuħ tradizzjonalment. Ġivinti jettejt li jista' jkun hemm meta wieħed jiġi biex jilab. Ikun qed jilab. U wara l-kwinti hemm l-involviment tal-plejers jettejt. Eżatt, mhux qed ngħid, dan huwa fatt li qed jiġri fl-Ewropa kollha tantu hekk li l-UEFA it-tieni punt li qed tafas fuq u barra sustainability huwa l-kredibilità. Irridu nġibu l-kredibilità fil-logħba għaliex għax qegħdin kif tajt. Being discovered out. Edin joħorġu stejjer, edin siru nafu b'nies, illi huma involuti f'match fixing, specialment fil-pajjiżi f'qar. Mhux qed ngħid qed isir fil-Champions League, per eżempju, għax the stakes are too high. Però din qed tkun problema kbira. Match fixing. U l-UEFA qed tiġġilita billi tqabbad kull association li ħajkonna integrity officer u li ħanni naqdu mal-pulizija għax illum hemm statistical data li inti tista' tinduna. Ma di pjuttost sofistikata ġifieri. Imma minn kelli sofistikata qed jieħdu sehem numru kbir ta' nies li ma kontx timmaġina li jieħdu sehem. Ma kont nimmaġina fil-fatt mhijiex xi ħaġa. U inti temmen li di qed tiġi wkoll f'pajjiżna ġifieri xi ħaġa bħal din? Ħa ngħidlek. Diffiċli. Għandek xamma, għandek. Għandek waħda, inti taf, għax miex xi sigriet, illi ftit xurilu ħarġet storja illi t-tim nazzjonali tagħna kien involut fl-logħba tal-match fixing. U dik xi ħaġa li meta qrajt jiena ma ridtx nemmen bħalissa hemm investigazzjoni għaddejja, investigazzjoni li naħseb dal-waqt tiġi konkluża. Jiġifieri hekk wasalna f'dak l-istat illi llum plejer anke meta qed jilgħab mat-tim nazzjonali jasal biex jikkunsidra illi qed l-interessi personali tiegħu qabel il-flok nazzjonali għalija qed tibgħat messaġġ inkwetanti dwar. This at national team level, aħseb wara at club level. Jiena mhux qed ngħidlek xemm mhux m'hemmx, qed ngħidlek biss illi it is an issue li qed tiġi meħuda bis-serjetà ħafna mill-FIFA, mill-UEFA u mill-Pulizija għaliex għax illum il-biżar titħol fuq l-internet you click a mouse u li inti ikollok sehem dirett f'riżultat tal-logħba hija faċli wisq. U rridu niġġilduna għax l-uniku vantaġġ żgħir li hemm f'dak kollu li l-internet iħalli traċċi ta' l-involviment ta' n-nies. Ma insomma, iktar mill-kelma li kelma li ngħidu bejnietna ħafna drabi. Fadlilna l-minuta u nofs, u xtaqt nistaqsik fuq it-tim nazzjonali. Tim nazzjonali. Fl-aħħar snin kien jisu attentat li naħseb kien pożittiv. Li nkabru ċertu patriottiżmu, ċertu appoġġ popolari meta l-tim nazzjonali jilab. Li kien pożittiv il-fatt li għall-inqas dal-pajjiż mhux noħorġu biss meta kien hemm l-Italja u l-Ingilterra. Jit kienet xi ħaġa pożittiva. X'edin tagħmlu biex tħajru aktar nies li mhumiex fil-futbol biex jersqu lejn il-futbol, biex mhux jilabu issa biex iħarsu lejn il-futbol. Għandna 60 sekonda għax tkellim iktar minn suppost. The crux of the matter hija l-istadium tagħna. Upgradejna l-istadium, ħanagħmlu iżjed faċli biex familji jkunu jistgħu jiġu mhux l-istadium ikun fejn imur ir-raġel biss, hekk jista' jkun imorru nisa u tfal. Meta jilabu tim nazzjonali anke kellna logħbiet fejn għamilna free entrance wara l-asta. Qegħdin nagħmlu dawk l-affarijiet kollha u għandna programm interessanti issa l-World Cup qualification li għadna kif tlajna, kif taf tlajna mal-Italja ma timiet uħra. Għedin namlu marketing interessanti biex nqajmu l-interess li biex meta jilab it-tim nazzjonali u jilab Malta, ikonna iżjed nies jattendu biħġarhom l-stadium biex jagħtu support l-tim Malti. Il-players, dat tip ta' appoġġ, kemm japprezzaw?
Femnina naħseb il-team nazjonali japprezzaw għax huma at the end of the day preferu jilabu qoddim stadium minn l-nies. Għalina dak huwa the 12th man ngħidu l-supporters. Jiena naħseb illi japprezzaw u jibqgħu japprezzaw meta jkunu jafu bil-miżuri ġodda li għandna għas-sentej li ġejjin fil-qualification għal tournament li tħanna fiha. Nawguralek u nawgura ovvjament li l-MFA jkollha aktar suċċessi għall-isport lokali u kif ukoll eventwalment ukoll. Għal preġu koll li ġidarba jew oħra meta morru tajjeb pala tim nazzjonali. Ringrazzjak tal-ġejt reporter. Thank you very much.